Nirringrazzja minn qalbi immens l-ewwel nett l-Edward, nirringrazzja. Nirringrazzja minn qalbi tal-viżjoni tiegħu tal-fatt illi ikun ibes. Sa jinżel il-prezz, però fl-istess ħin il-gvern ra illi jintaxxaħ ukoll, ġifieri biżid is-sisa fuqu għalkemm il-fuel xorta sa jinżel, għaliex jekk inti trid illi traffiku tiskoraġġih, għandek ma tħossokx apologetiku li għad tistrieħ fuq dak. Inżidu l-prezz tal-fuel biex it-traffiku nitkoraġġuh. Mela le? U xek, dik hija l-policy tal-gvern fuq it-traffiku? L-ewwel nett l-Edward, nirringrazzja. Nżidu l-prezz tal-fuel biex it-traffiku nitkoraġġuh. Mela le? U xek, dik hija l-policy tal-gvern fuq it-traffiku? Issa faċli tgħidu iva tgħid tajjeb itla' nara. Le, issa huwa żmien li tkompli żżomm ir-riedli.